Il-persuni arrestati waqt l-azzjoni ta' nfurzar fl-istalel tal-Marsa ġew irrilaxxati kollha. Dan kien ikkonfermat lil Net News minn sorsi fid-depo. Skont l-informazzjoni li ksibna l-uffiċjali tal-immigrazzjoni kkonfermaw li l-immigranti kollha li ġew arrestati kellhom il-permessi tar-residenza valida. Is-47 immigrant kienu ġew arrestati wara li nstabu fil-Marsa jgħixu fi stalel li kienu qed jinkrew lil aktar minn 70 persuna differenti. Dawk li ġew interrogati kienu ġejjin minn pajjiżi differenti fosthom il-Gambja, in-Niġerja, is-Senegal u l-Mali u jirriżulta li dawn il-persuni kollha ġew b'Malta b'mod legali. Sa issa għadu mhux ċar jekk il-pulizija hux se jieħdu passi kontra s-sit tal-istalel. Mhux ċar lanqas jekk kienx hemm saħansitra anke Maltin li kienu qegħdin jgħixu f'dan il-post. Kollox jindika li l-kmamar kienu jkunu ffullati bl-immigranti fejn kollox instabu mal-200 saqqu f'dawn l-istalel. Uħud mis-saqqijiet tneħħew mill-post il-kmieni l-ħamis filgħodu l-għada tar-rejd. U mifhum li s-sidien tal-istalel fil-Marsa allegatament kienu qed iddaħħlu aktar minn 1500 euro fix-xahar minn kull remissa li fl-aħħar snin bidlu legalment f'akkomodazzjoni għall-għexieren ta' immigranti.